Hija drawma tas-sewwieqa Maltin li malli jġibu l-liċenzja tal-karozza ikunu pronti jwarbu l-famuż ktieb tar-regolamenti magħruf bħala il-Highway Code. Dan jista' jkollu konsegwenzi koroħ għaliex faċli tinsa xi jfissru ċertu tabelli jew ma tippratikax ir-regolamenti li ġejt mgħallem. Dan kollu kien l-ispirazzjoni tal-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq u Transport Malta biex din il-kodiċi tkun aċċessibbli fuq il-mobiles tas-sewwieqa flimkien ma' app bl-isem ta' Malta Road Traffic Updates. Dwar ix-xogħol li għaddej tagħna spjegazzjoni il-Manager Eżekuttiv tal-Kunsill Pier Vella. Kwalinkwa persuna jista' jippostja xi tip ta' inċident, xi tip ta' ċirkostanzi li intaqa' magħha fit-triq u jrid jabdejtja lis-sistema. Aħna waħda mill-affarijiet li hemm bħala requisite biex ngħidlek hija importanti li jekk inti ħadd tuża l-mobile mhux qed issuq, jiġifieri isma' waqaft fejn hija għax inkella daħdiġi sikkina taqta' minn ġiex naħadet nikser regolamenti. Biss li hemm tajjeb hija li jiena ħireġ mid-dar tiegħi filgħodu, batt xelt lepp għad nid-dar u isma' mela jekk ser from A to B u naf x'imkien fit-triq isma' hemm accident jew hemm xi roadworks għaġi tajjeb nsemmuha wkoll. U nista' nieħu an alternative route minn fejn għaddi. L-aħħar darba li l-kodiċi ta' triq kienet imtejba kien lura fl-2009 u bla dubju l-awtoritajiet ħassu l-bżonn li din tkun riveduta u tibda tkun ferm iktar aċċessibbli għas-sewwieqa. Ġitna l-idea li qegħdin naħdmu fuq proġett l ħaġa biex nabdejtjaw il-Highway Code għax l-aħħar verżjoni li hemm hija naqra outdated. U ħanipprovaw nagħmlu xi ħaġa differenti li ħanżiduha fuq l-app, jiġifieri fuq l-MRTU, jiġifieri fuq l-MRTU, il-Maltese Road Traffic Update ħajkun hemm PDF file tal-istess Highway Code. Il-proġett għadu fi stadju bikri e kif l-app qed tiġi pruvata minn diversi esperti u l-kodiċi qed tkun miktuba b'mod xieraq għal fuq il-mobiles. Iżda dan mhux l-uniku żewġ karatteristiċi ta' din l-app ċellulari. Kwalinkwa tip ta' informazzjoni mill-atta pressi li toħroġ il-medja, di tiġi updated mal-ewwel fuq l-app ukoll. Jiġifieri inti l-istess ħaġa jekk tajt isma' mela ħajsir xi xogħlijiet f'dik l-area, flaxija jew World of Scenario whatever. Jiena nista' nevita dik l-area wkoll. L-applikazzjoni mistennija tkun lesta u disponibbli għall pubbliku f'Ottubru.